Colin Kauki jagħtikom merħba. It-tislima sinonima ma' bniedem li għal snin sħaħ daħal fid-djar u l-qlub tan-nies. It-tislima illi biha fetaħ l-omelija Father Colin Apap illi konċelebra l-qudiesa funebri. Kien il-mod kif Colin Kauki kien jibda l-kummentarji sportivi tiegħu. Nies minn sferi differenti tas-soċjetà l-ħamis filgħodu imlew il-Knisja ta' Santa Luċija biex jagħtuh l-aħħar tislima. Waqt l-omelija Father Colin Apap qal tul ħajtu, Colin Kauki kien kapaċi jinsalilu nnifsu biex ipoġġi fil-prattika dak li jemmen. Colin Kauki kien bniedem li jimpurtah mill-oħrajn u kien jieħu xogħlu bis-serjetà. Colin kien famuż għad-dedikazzjoni u l-professjonalità fix-xogħol tiegħu. Il-modi kif kien jħobb. U waqt li kellu sense of humor, però fejn jidħol ix-xogħol kien jgħidu bis-serjetà. Colin Kauki trabba fil-Gżira Awċija f'kultura ta' privatezza. Madankollu minkejja kull diffikultà dejjem ħa pożizzjonijiet pubbliċi għal dak li kien jemmen fih għal Father Colin. Biex inti tifhem il-komor ta' persuna, inti tifhem l-ambjent, l-atmosfera li kienet tgħix fiha. Father Colin semma kif apparti d-dedikazzjoni għall-familja, Colin Kauki baqa' fidil għal valuri li kien jemmen fihom. Father Colin temm il-pritka tiegħu b'messaġġ mhux biss ħobbu, iżda uru l-imħabba tagħkom lill-iktar nies importanti f'ħajjitkom. Preżenti għall-funeral ta' Colin Kauki kien hemm il-President ta' Malta George Abela, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi u l-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat. Preżenti wkoll għad kbir ta' deputati parlamentari, kollegi ta' Ibn Colin Gino Kauki, kif ukoll kollegi oħra mill-Istazzjon 1.